Il-lokalità ta' Marsa Skala ta' fil-bidu tagħha bħala raħal ta' sajjida u hija magħrufa wkoll għal snajja relatati u għalhekk inħass il-bżonn li dan il-passat ikun rikonoxxut permezz tal-iskultura tal-irħam Ras il-Ħuta li tpoġġiet max-xatt ta' Witilgħajn. Din iskultura maħduma fuq stil kontemporanju b'forma ta' ras ta' ħuta bil-linji mnaqxa fit-tul li għaddu mill-lajn u jitwessaw biex jindikaw il-progress u diversifikazzjoni tal-ħajja. L-art inaugurata 2 filgħodu nħadmet mill-iskultur Mario Samut li kellu kliem ta' ringrazzjament għall Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura hekk kif sab l-għajnuna meħtieġa biex ikopri l-ispejjeż tal-materjal, ix-xogħol u trasport fil-waqt li ngħata l-opportunità li jesprimi l-arti tiegħu. Fuq kollox Samut esprima sodisfazzjon li ra din il-biċċa skultura titlesta. Is-sodisfazzjon huwa kbir li għandek biċċa xogħol li tkun ħdimta, speċjalment tkun ħdimta inti qiegħda sposta biex il-pubbliku jkun jista' jgawdiha. Din hija xogħol kemm bid-disinn u kemm anke l-iskultura bħala xogħol kollu huwa xogħol tiegħi. Minħat tiegħu il-Ministru responsabbli mill-Infrastruttura Joe Mizzi għalli din l-arti fi spazji pubbliċi hija riżultat ta' proġett fi spazju pubbliku li kien imniedi f'Ġunju tal-2015 li tagħżel l-aqwa biċċiet ta' skulturi u arti wara kompetizzjoni u votazzjoni mill-pubbliku. Bħala parti minn dan il-proġett il-pubbliku se jkun jista' japprezza aktar arti fi spazji pubbliċi e kif se jiġu inaugurati aktar biċċiet tarti f'lokalitajiet madwar Malta u Għawdex fosthom f'Bormla, l-Imġar, is-Siġġiewi u x-Xahar Għawdex fost oħrajn.